Jeffrey Pullicino Orlando jesprimi d-diżappunt qawwi tiegħu għal mod kif esponenti tal-Gvern, inkluż il-Prim Ministru, mhumiex iwettqu dak li jwedu dwar liġijiet ċivili ġodda. Semma kif il-Ministru Joe Cassar u Giovanna De Bono fl-aħħar jiem tellaw lill-Media Għawdex biex ikellmuhom dwar tip ta' teknoloġija ta' tnissil li hija aċċettata mill-Knisja. Dawn il-Ministri pruvaw jagħtu x'jifhmu li din it-teknoloġija hija alternattiva għall-IVF meta dan mhuwiex minnu. Pullicino Orlando fakkar kif dwar il-liġi tal-IVF il-Prim Ministru għamela ħafna wedi iżda ma twettaq xejn. Mhix invenzjoni meta ngħidu xi ħaġa li qala pubblikament il-Prim Ministru li supposta s-sena li għaddiet kellna liġi tal-IVF. Wed oħra mhux imwettqa u li tkellem fuqha Pullicino Orlando hija liġi tal-koabitazzjoni. Dan mhux qed niffinta li kien hemm wiegħda fin-1998 li konna cohabitation law. Illum is-sena 2012 m'għandniex. Fl-istess ħin il-Ministru Chris Said kien wieħed li l-liġi tal-koabitazzjoni li kienet ser tinkludi il-koppji tal-istess sess kienet ser tidħol sal-bidu ta' Ġunju iżda qatt ma hemm sinjal tagħha. Mhux qed niffinta meta ngħid l-Onorevoli Chris Said qal li sa Ġunju ħajkollna liġi tal-cohabitation li tinkludi wkoll il-gay unions b'mod jew ieħor, qatt m'għandniex mhux ħajkollna sa Ġunju żgur. Pullicino Orlando temm jgħid li jidher li l-Gvern għadu ma ħax il-messaġġ tas-sena li għaddiet, jiġifieri li għandu jkun hemm distinzjoni netta bejn l-Istat u l-Knisja.